Matul il-jum tal-Erbgħa mijiet ta' persuni komplew ipoġġu r-rigali għat-tfal taħt is-siġra tal-Milied fi Pjazza Kastilja. Fil-jiem li għaddew kienet bint il-Prim Ministru Giorgia Mae li f'dan il-Milied ftit differenti għal kulħadd xtaqet tnisseld bis-sima fuq fom it-tfal kollha. Fil-fatt bejn is-Sibt u l-Erbgħa kienu mijiet ta' familji u kumpaniji li waqt li kienu deħlin il-belt Valletta għax-xiri tal-Milied ħallew rigal taħt is-siġra kbira armata fi Pjazza Kastilja. Si ħafna ta' dawn ir-rigali kollha u ħanferħu ħafna tfal bihom. Min-naħa tagħha mart il-Prim Ministru Dr. Bela irringrazzjat lil kull min tasemu f'din l-inizjattiva li biha se jkunu qed igawdu tfal kollha mingħajr distinzjoni. Xtaqna nnislu bis-sima u ferħ fit-tfal kollha mingħajr distinzjoni. Għamilna sejħa ftit tal-ġranet ilu u l-poplu Malti wawċi wieġeb dawn ir-rigali kollha li jiena anke jien illum ninsab sorpriża. Ma setax jonqos li nkellmu xi nies dwar din l-inizjattiva nobli. Għax inħobbhom it-tfal foqra ma domx bla presents. Iva. U għalfejn għadhom rigali? Għax inħobbhom. Li Happy Christmas and Happy New Year u biex ikunu ferħani ħafna u biex forsi xi darba biex kulħadd jitlob għalihom u jsir dak li jixtiequ u l-familja tagħhom ittihom ir-rigali u hekk. Dawn ir-rigali se jitqasmu għand familji bidħul baxx u għand il-Caritas fost oħrajn. F'din l-inizjattiva taw sehemhom ukoll numru kbir ta' nies minn kull qafas tas-soċjetà, fosthom deputati parlamentari, kumpaniji u aġenziji, kif ukoll il-Partit Laburista fejn l-amministrazzjoni tal-partit ħallit numru sabiħ ta' rigali taħt is-siġra fil-belt Valletta. Awguri.